Rapport investigattiv li ġie ppubblikat minn New York Times żvela dettalji dwar l-antenati tal-Amerikan Robert Prevost, il-Papa il-ġdid il-Jun 14. Minn dan jirriżulta kif jiġdu dokumenti uffiċjali li wieħed mill-antenati diretti tiegħu propju Bużnannuh minn naħa ommu kien Malti li emigra lejn il-Karibew fis-seklu 19. Dan jagħmel lil Papa il-Jun 14 mhux biss l-ewwel Papa Amerikan iżda wkoll kif magħruf s'issa l-ewwel wieħed b'demm Malti li nħatar bħala l-kap tal-Knisja Kattolika Rumana. Il-Gazzetta Amerikana rinomata madwar id-dinja kollha għamlet riċerka estensiva fuq l-arbru tal-razza tal-Papa ġdid. Skont id-dokumenti miksuba fosthom anke ċensimenti Amerikani tal-1870 u l-1910, ċertifikati ta' żwieġ u dokumenti tal-Knisja, il-Bużnannu ta' Robert Francis Prevost, bl-isem ta' James Jacques Martinez, kien Malti miż-żewweġ Spanjola li mbagħad flimkien marru jgħixu f'Ħajti il-Karibew. U maħsub li l-Malti uża kunjom u possibilment isem differenti minn dak propju tiegħu. It-tifel tal-koppja, Joseph Martinez, jiġifieri in-nannu tal-Papa, ġie rrappurtat li twieled fl-1864 f'San Domingo fil-Gżejjer Karibew, iżda wara mar f'New Orleans fl-Istati Uniti fejn iżżewweġ u għex anke f'Chicago fejn twildet omm il-Papa Mildred Martinez. Għaldaqstant, dan ikompli jisaħħaħ ma' dak li ħareġ anke fl-aħħar jiem, jiġifieri li l-rabta li għandu l-Papa Malta tmur ferm lil hemm il-bosta żjarat tiegħu fostna fl-aħħar snin. Fil-fatt, il-Papa il-Jun 14 u wieħed mill-aktar li żaru pajjiżna, tant li bejn l-2001 u l-2013 bħala Robert Francis Prevost żar Malta diversi drabi fejn fost l-oħrajn ippreżida kapitli provinċjali għall-Ordni Agostinjana u għamel żjarat kanoniċi kemm lill-patrijiet u anke l-istorijiet Agostinjani li kienu jaqgħu taħt ir-responsabilità diretta tiegħu. Kif irrakkuntaw Moa News numru ta' patrijiet mill-istess ordni, użam kuntatt magħhom b'mod personali u sar jafhom prattikament kollha individwalment. L-aħħar li Prevost ġie Malta kien fl-irwol ta' Kardinal f'Novembru tal-2023 fejn indirizza l-Assemblea Plenarja tal-Kunsill tal-Isfijiet Ewropej li saret f'pajjiżna. Dakinhar hu wkoll ippreżida qudiesa fil-Bażilika tal-Mosta u għadda ftit ħin mal-komunità Agostinjana tal-Belt.